It-tela s-separju tal-20 edizzjoni tal-Malta Fashion Awards, fejn din il-festa ta' moda ser tinferex madwar il-Belt Valletta kollha minn ponta sa ponta, fejn il-pubbliku ser ikollu l-opportunità li jattendi għal attivitajiet li ser isiru fi Pjazza San George, fil-Forti San Tirmu, f'tal-Biskuttin. Bis-serata finali ser tittella fi Pjazza Tritoni, fl-isfond tal-Funtana li għadha kemm ġiet irrestawrata u li reġattat il-ħajja lil dan l-ispazju pubbliku. Il-Malta Fashion Awards ingħataw il-bidu tagħhom permezz ta' esibizzjoni ta' ritratti artistiċi bis-sem ta' fotografi kif ukoll modelli Maltin u barranin fi Pjazza Tritoni. Dan hekk kif fil-jiem li ġejjin ser jittellaw numru ta' attivitajiet fl-okkażjoni tal-Malta Fashion Week, illi fihom kull min ser jattendi ser ikollu l-opportunità li jara bajnejh arti ħajja permezz ta' sfilati fejn il-modelli ser jiddannu bi ħwejjeġ, xar, irtokki kif ukoll disinji tal-aħħar moda. Minkejja li din l-attività annwali u internazzjonali ilha ssirtu l-dawn l-aħħar 20 sena. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Micallef fisser l-avveniment ta' din is-sena bħala wieħed mill-aktar sinifikanti. Hekk kif il-Malta Fashion Week kif ukoll il-Malta Fashion Awards ser jittellaw fil-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Il-Malta Fashion Week għandha potenzjal biex tkompli tikber fil-Belt Valletta u naħseb din is-sena ser inkunu qegħdin nagħtu sinjal qawwi kif l-arkitettonika u naturalment l-aspett kulturali kollu li għaw fil-Belt Valletta, f'Misraħ San George, fi Pjazza Tritoni fej qegħdin bħalissa u anke fil-Forti San Tirmu fej se jsir il-offer tal-Malta Fashion Week, naħseb se nkunu qegħdin nagħtu sinjal qawwi x'potenzjal għandha din l-attività, avveniment importanti ħafna annwali kull sena fil-Belt Valletta. L-organizzatur tal-Malta Fashion Awards, Adrian Mitzja, qal li din is-sena ser ikun hemm ukoll is-sem ta' parteċipanti barranin, fosthom mis-Serbja, mill-Arġentina kif ukoll mill-Awstralja. Bil-parteċipant tal-aħħar għandu dixxendenti Maltin u li fil-wirjiet tiegħu ser jispikkaw karatteristiċi Maltin lid-disinjatur innifsu innota fuq il-Maltin tal-Awstralja. Din il-festa ta' moda ser isservi wkoll bħala opportunità għal turiżmu b'mod differenti. Dan hekk kif din l-attività li tinsab imniżla fil-kalendarju kulturali Malti tattira l-barranin intiżi fil-moda sabiex jaraw bajnejhom il-kreattività li rnexxilhom joħorġu biha l-parteċipanti f'dan l-avveniment tant importanti għal pajjiżna.